Il-kap nazzjonalista Alex Borch għalli hu qatt ma tkellem fuq il-kwalità tal-mediċini ġeneriċi. Da minkejja li iswed fuq l-abjad kien qal li gvern nazzjonalista jara li l-mediċini ma jkunux ġenerik kif huma llum imma ta' livell tajjeb. Fil-fatt dan li kien qal Alex Borch fl-aħħar żmien. Naraw żgur illi ma jkunx hemm mediċini out of stock u li l-mediċini ma jkunux ġenerik kif huma llum imma jkunu ta' livell tajjeb illi l-pazjenti nagħtuhom mediċini kif jistħoqilhom. Iżda waqt li Alex Borch kienet jiġi intervistat minn John Mallija l-erba' filgħaxija u qal aktar minn darba li kliem u ġie spind avolja kulħadd fehmu mod ieħor. Tifhem li b'dak li qed. Jiena ma tqatt fuq il-kwalità. Stajt. Le, jiena ma tqatt fuq il-kwalità. Fil-fatt qalet on the inferiority of the quality. Mela. Gvern nazzjonalista jara li l-mediċini ma jkunux ġenerik kif huma llum imma jkunu tal-livell tajjeb. Jiena fuq il-kwalità. Bej livell u kwalità x'in id-differenza? Livell fuq il-bioavailability pereżempju. Hemm inti qed tara l-spin li kien hemm min-naħa l-oħra. X'għalmejn gawċi spin? Le. X'għalmejn gawċi spin jawa. Soqsija hija dwar jekk inti Alex Borch Iva. li qed fil-każin qed tipproponi lilek innifsek bħala l-Prim Ministru ta' Malta tifhimx il-peace tar-responsabbiltà. Din l-attitudni mill-kap nazzjonalista kompli tidher tul l-intervista sħiħa fosthom ukoll dwar it-torrijiet f'Għawdex. Inti weġibt, ma tistax tiġġeneralizza, ma tistax tgħid Għawdex in ġenerali, għandek areas fejn jista' jkun hemm. Min dal-iskambju huma, Alex. Kif ma kwotajtx wara l-intervista li għamilt wara fejn qed li m'hemm spazju għal torrijiet? Nifhem. Imma inti biddilt il-pożizzjoni minħabba l-pressjoni pubblika? Le. Għax probabbli ġejt spind. Jiena qed ngħidlek Qed naqralek il-kliem tiegħek. Il-kliem tiegħek. Spind. Leader. Għandu jkollu l-ħila jammetti meta żbalja. X'għedlek ġi spind. Qedlek ma rajtx l-aħħar intervista fejn qed. Ma żbaljajx inti, żbaljaw. Hemm differenza bejn spin u żball. Graffiti. Hemm differenza ġo il-koalizzjoni għal Għawdex. Kulħadd femek ħażin. Għandna argumentaw bħal tal-ġenerik jiġifieri fuq il-kliem. Kif żvela One News din l-intervista fuq il-każin qajmet paniku kbir fih dan il-Partit Nazzjonalista u fost il-partitarji tiegħu stess. Kif ħareġ bl-aktar mod ċar kemm Alex Borch mhux lest biex imexxi l-pajjiż. Dan der f'bosta kummenti fuq il-midja soċjali waqt li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista saħansitra tqabbad jikteb messaġġi pożittivi fuq l-eżitu tal-intervista biex b'xi mod timbena narrattiva li Alex Borch għata figura tajba.